Mela, naħseb laqqas ġewwa Hollywood ma konna ħanistennew li naraw dak it-tmiem drammatiku illi rajna ftit tal-minuti ilu tista' tgħid ġewwa Abu Dhabi fejn Max Verstappen irnexxielu jirbaħ il-kampjonat dinji tal-Formula 1 għall-ewwel darba u qabel xejn ippermettuli ngħid proset lis-supporters ta' Verstappen, proset is-supporters ta' Red Bull, proset lil dawk li ħadnu l-fejdi tal-Honda ta' dina is-suċċess li nistgħu ngħidu hekk kien mistħoq mill-bidu tal-istaġun. Verstappen irnexxielu kif jgħidu t-Taljani tenuto testa għal dak kollu illi kien qiegħed jiġri u ukoll għal l-sfida qawwija illi offrewlu l-Mercedes u Sir Lewis Hamilton għal kemm rridu ngħidu wkoll li l-Mercedes minkejja kollox rebħu l-kampjonat tal-kostrutturi għal kemm ninsab ċert illi jekk immur ngħid proset xi supporter tal-Mercedes bħalissa jgħidli dak il-kampjonat metti Lonel Delentaro biex inkun naqra prudenti. Ħanejdu hekk. Kien tmiem illi wkoll għajjem ħafna kontroversji. Toto Wolff li beda jikkontesta deċiżjoni fuq left cars u mhux left cars, rajt anki xi tweets ta' George Russell illi wkoll għajjem burdel fuq għadi għax qalli huwa inaċċettabbli imma fuq dik ser nitkellem biss fl-aħħar parti tal-programm. Kienet telqgħu wkoll fejn mument li naħseb kien strumentali f'din rebħa ta' Verstappen, apparti l-inċident ta' Nicolas Latifi, kienet dik il-moment fej Sergio Perez baqa jżomm il-Hamilton u kważi ġob il-Verstappen miegħu wara itluq eċċellenti li kellu s-surwiċ. Jiġifieri naħseb illum Sergio Perez kellu s-sem f'dina is-suċċess illi il-tim tal-Red Bull kellhom. Qed nara diversi kummenti wkoll Joseph Calleja qed nipprova nifhem kif l-ewwel il-left cars kellhom jibqgħu wara Max u mbagħad telefonata mill-Red Bull għal Masi jinqaleb kollox fuq dak se nitkellem iżjed tard. Qed nara wkoll diversi kummenti Michael De Giorgio li qiegħed jikkummenta ukoll fuqha Franco Loisio, what a season, what a race, what a lap. Naqbel, naħseb għad kan f'mod personali. Il-insegwi l-Formula 1 27 sena u naħseb li dan kien l-isbaħ staġun illa għad segwejt relevanti mit-tmiem orribli illi kellna l-McLaren. Ukoll, Franco Loisio Mercedes mistake was not covering Verstappen for a second pit stop. Jista' jkun ukoll li kien hemm żball strateġiku għalfej le. Biss, ħalli naraw naqra ir-riżultati ta' dana il-Grand Prix drammatiku. Jirbaħ Verstappen fuq Sir Lewis Hamilton, ħottilet post spiċċat il-Ferrari ta' Carlos Sainz. Kontra qalbi jkolli ngħid proset lil Ferrari, ma serqu xejn din is-sena, Sainz kompla juri kemm hu sewwieq kbir. Tsunoda u Gasly rabaw il-5, Valtteri Bottas is-6, Lando Norris slow puncher jiswieħ. Kważi nista' ngħid l-swieħ podju dak l-slow puncher il-Norris hemmhekk. Tkompli tikkonferma it-tmiem ta' staġun misħut illi kellna. Alonso, Ocon u Leclerc jalqu iż-żona punti, Vettel il-11, Ricciardo 12, Stroll, Mick Schumacher huma s-sewwieqa illi spiċċaw it-telli għamba tirtira Sergio Perez, Latifi, Giovinazzi, George Russell u Kimi Raikkonen illi żgur li ħafna xtaqu tmiem aħjar għal dan il-bniedem Finlandiż illi jagħmel x'jagħmel. Nawguralu minn qalbi grazzi tal-memorji sbieħ illi tani, għax jien ovvjament ukoll forsi nider ultra tal-McLaren imma dejjem bqajt insegwu kont fan kbir ta' Raikkonen. Dik ir-rebħa f'Monte Carlo 2005 naħseb tibqa' waħda minn l-isbaħ moment tiegħi ma' Raikkonen ukoll. Is-sentej sbieħ tal-Lotus imma fuq Raikkonen forsi konna okkażjoni nitkellmu żjed tard.
Nista' ngħidilkom minn issa li huwa l-ħsieb tiegħi li f'Jannar nagħmel programm speċjali ta' l-intervista li foka biss fuq il-karriera ta' Kimi Raikkonen. Qed nara żjed kummenti Dejżil Tabone l-iżvantaġġ li jkollok meta tkun l-ewwel illum il-ġurnata Dejżil nixtieq telabora naqra fuq dal-kumment hekk jogħġbok. Għaliex nixtieq nifhem naqra żjed fuq qed nara wkoll Glenn Bilocca, Grande Max. Tiddejqux titkellmu ovvjament fejn nistgħu wieġeb. Konna qegħdin nitkellmu fuq kif konna naraw klassifika fuq Carlos Sainz u hawnhekk nixtieq ukoll ngħid proset lis-supporters tal-Ferrari illi baqgħu ikkonċentrati fuq it-tim tagħhom. Biss. U mhux fuq dawk li baqgħu jiggranfaw ma' Verstappen bit-tama li kif fil-faġġara Verstappen isalva ir-rekord ta' Michael Schumacher. Jiġifieri, dawka kienet fil-fatt ir-raġuni għalfejn fl-aħħar ftit ġranet iddeċidejt li ninżel mal-kamp ta' Hamilton jiena għaliex flok qed tifraħ bis-suċċess tat-tim tiegħek tipprova tiggranfa ma' xi ħaġa li f'sooner or later kellha jaf tispiċċa wkoll. Għax jiena nemmen li fis-sentej li għad fadal Hamilton it-tmien kampjonat nemmen li se jieħdu. Ġvoldieri, il-Ferrari prattikament kienu konsistenti staġun sħiħ. U għamlu dak il-McLaren m'għamlux. Jiġifieri illi baqgħu konsistenti sal-aħħar u mhux il-McLaren illi prattikament minn Russja li hemm armejna dan il-famuż tielet post li għamilt sena sħiħan taqtaq fuqu imma nispiċċajt bidejja vojta. Nikkonsla biss biex konsolazzjoni granke, ma ifimni, għalmenu irbaħna tellieqa. Ngħidu hekk. Mark Trapani, għal min qed jgħid li Lewis kellu jidħol fil-pist ħarġet is-safety car sewwa ngħidu kieku sar hekk Max kien jibqa' barra u ma kienx hemm garanzija li t-tiġrija mhux se tispiċċa wara s-safety car. F'dan il-każ Lewis ma kien qatt ikun jista' jaqbes il-Max naqbel 100% ma' Mark Trapani. Kid Vella, suċċess għaddejnikom, proset, kif diġà qed ukoll ftit tas-sekondi ilu, tielet post li l-Ferrari rebħu b'mod konsistenti, Michael Patch, Max ħaqqu jirbaħ imma kif ġiet iddeċiduta t-tiġrija disgrazzja. Fuq hekk ser nitkellem fl-aħħar parti tal-programm, ejja ħalli naraw il-klassifika finali tas-sewwieqa. Max Verstappen jirbaħ bi 395.5, Lewis Hamilton 387.5 u Valtteri Bottas b'xi mod jirnexxielu jġib it-tielet post b'226. Il-qabża mila Carlos Sainz illi irnexxielu jieħu l-ħames post u jispiċċa b'162 sopra Corne Bastonate, Voldieri, Leclerc 162 u Lando 160. Voldieri araw kemm swiet dik ir-rasibsa tiegħek Lando fir-Russja. Tlifna l-qalet u l-ġbejna kif jgħid il-Malti. U mbagħad ma kienx hemm xi bidliet partikolari, Gasly 110 and so on and so forth. Illum qed nasnaqas ċans il-kummenti li qegħdin naraw. Illum il-ġurnata meta tkun l-ewwel bil-virtual safety car ma tkunx taf x'ħata jagħmel ta' warajk. Eżatti rajnija ħafna drabi dal-instaġun. Dejżil Tabone, naqbel miegħek. Michael De Giorgio, Lewis ma kellux għajnuna minn Bottas xkiku illum fl-aħħar isibu ma Bottas kien il-bot Michael ma tantx seta' jikkummenta Nicolas Gatt, farsa sħiħa. Qed nara żied kummenti, komplu kummentaw, komplu ddiskutu, qed nieħu pjaċir li wkoll nistgħu wkoll nagħmlu ftit ta' integrazzjoni b'dawn il-kummenti. Il-klassifika finali ta' klassifika tal-kostrutturi, il-Mercedes Champions b'613 għalkemm kif qedna supporter tal-Mercedes bħalissa jgħidlek il-kampjonat tal-kostrutturi Mettilonen Delentaro, Red Bull 584.5, Ferrari 323.5, McLaren 275, Alpine 155, Alfa Tauri 142, and so on and so forth. Qed nara żjed kummenti hawnhekk, kummenti ieħor li qed nara minn Luke Brinkat, Lewis kellu jċedi lil Max fil-bidu saret ġustizzja. Rigward dak l-inċident tal-bidu, Luke li semmejtu, jiena jidhirli illi naħseb ħadu l-falsa riga ta' dak li ġara fil-Brażil.
Voldiri fejn dikinhar Verstappen ma ġiex penalizzat u darba minkejja d-dive bomb li għamel Max li fil-fema tiegħi kienet dive bomb tistgħu ma taqblux. Naħseb illi darba użaw il-falsa riga puntu tal-Brażil biex ħadu dik id-deċiżjoni. U semmek id-deċiżjoni kienet tajba għalli qasfajnija li ġara huwa illi fl-aħħar tat-tellieqa kien hemm dik il-kontroversja fuq left cars u mhux left cars. Mela nistaqsijin issa il-left cars mhux suppost iridu jaddu qabel ma safety car toħroġ jew kien hemm xi telefonati minn taħt lil ċertu nies illi biex nfittxu naqilbu safety car, għad-drama, l-ispettaklu, bla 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 bla. Bla bla bla. U għaw naħseb nistgħu mmorru għal kumment finali illi huwa indirizzat lej dak il-bniedem illi jien ħanħu responsabilta tagħha se nindirizza bħala buffu u bħala bniedem skorrett. Qed nirreferi għaċ-Chief Steward Michael Masi illi dis-sena għamil staġun sħiħ jagħmel il-pudini, jagħmel il-frejjeġ, baqa jaffiġa sal-aħħar. Michael Masi, inti llum u rejt li int bnidem skorrett, int bnidem inkompetenti u jekk vera issa wara l-elezzjoni tal-FIA għal-President ikun hemm min għandu naqra sufuqon u lilek għandu jtajjarlek rasek għax dis-sena ħlief frejjeġ u deċiżjonijiet skorretti mill-bidu sal-aħħar ma ħadx. Daqqa kontra l-McLaren, daqqa kontra l-Mercedes, daqqa kontra l-Red Bull, imma fl-aħħar rrid tagħmel bħal ħafna referis Taljani li jirrefjaw fis-serje A, rrid tilaba tal-protagonista sal-aħħar u wara x'ġara għax-xaqta. Għax komplejt turi kemm inti bniedem inkompetenti. Konti l-ġimgħa sħiħa ngħid u konti l-ġimgħa sħiħa nitfadu l-pressure il dal-bniedem. Alright, konnejt għajnej id-dinja se jkunu fuqu taħt pressjoni żjed minn Masi mu se jkun hawn ħadd. U sfortunatament, jekk ma kellix raġun fuq il-ħabta Hamilton Verstappen, kelli raġun fuq di, għaliex il-moment li ġejna s-sijunno Michael Masi għaxxaqa blikraħ u wera li hu bniedem skorret u inkompetenti. U da mhux qed ngħidu jien, anki sewwieqa bħal George Russell ħarġu jgħidu din hija deċiżjoni inaċċettabbli u tqogħdux tgħidu li għax Russell kien mal-Mercedes. Anyway, jiena Nieqaf hawnhekk, naħseb li kelli ngħid qedtu mill-ġdid proset lis-supporters ta' Verstappen, proset lis-supporters ta' Red Bull u proset lis-supporters tal-Ferrari illi kisbu it-tielet post. Jien għalissa nieqaf hawnhekk, l-appuntament tiegħi magħkom ser ikun għal ħabta tal-11:15 fejn ser nitkellmu fuq il-logħba Inter nittama illi inkun naqriżjed bid-bissima u mhux bdil inkazzatura għal fatt illi kien hemm bniedem skorrett illi ħa deċiżjoni skorretta biex jibqa' jidher u ta' protagonista sal-aħħar. Dan il-video bħal video t-Intercaglier imbagħad se jidher fi programm se naqadhom fil-video wieħed li se jkun parti mis-sensiela ta' analiżi doppja li joħroġ għada fil-għaxija għalkemm dan il-video hekk li ftuħ minn issa tistgħu tarawh fuq YouTube. Ħodu ħsieb u niltaqgħu iżjed tard u nerġa' ntenni Michael Masi, int bniedem skorrett u jien nistenna li titkaċċa jista' jkun il-lejla. Saħħa.